Għaddej ġmielu l-istampar tad-dokumenti tal-vot għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali ta' nhar il-25 ta' Mejju li ġej. B'kollox qed jiġu stampati aktar minn 800,000 dokument tal-vot. Dan il-proċess li beda l-ġimgħa wara nofsinhar qed isir fl-istamperija tal-Gvern u mistenni ikun lest il-ġimgħa d-dieħla biex nhar it-tnejn 22 ta' April jibda it-tqassim tal-voti bib-bieb. Is-sibt filgħodu One News bakkar fl-istamperija tal-Gvern fejn segwa diversi stadji li minnhom jgħaddi d-dokument tal-vot. Għall-ewwel darba ir-ritratt fuq id-dokument tal-vot qed jiġi stampat bil-kulur. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt spjega li l-voti qed jiġu stampati fuq karti speċjalizzati li nġibu minn barra u kull dokument qed jinkesab bi plastika apposta għal aktar sigurezza. Qed jiġi stampat fuq karta sintetika, karta importata apposta fej fuqha wkoll ġew printed security features kemm min-naħa ta' wara u kemm min-naħa ta' quddiem. Iż-żewġ dokumenti tal-vot tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali se jkollhom karatteristiċi differenti biex jintarfu. Tal-Kunsill Lokali ħajkollu xejn kannella fuq wara, plus li fuq in-naħa ta' quddiem ħajkollu miktub across Kunsilli Lokali, elezzjoni Kunsilli Lokali. Taħt ir-ritratt ħajkollu wkoll Kunsilli Lokali 2019. Mentri dak il-dokument tal-vot tal-Parlament Ewropew ħajkun stampat fuq karta tal-dokument tal-votazzjoni fejn hemm kulur gris fuq naħa ta' wara u fuq naħa ta' quddiem taħt ir-ritratt għandek miktub PE 2019 kbira, jiġri Parlament Ewropew 2019 u across għandek miktub ukoll elezzjonijiet Parlament Ewropew. Id-dettalji fuq id-dokument tal-vot qed jiġu stampati skont ir-reġistru elettorali imsejjaħ Rolling Register. Any change li saret sa 8 ta' April hija riflessa fir-reġistru elettorali ġdid. Issa, jekk hemm xi ħaġa illi persuna ma tkunx qed taqbel ma dak li hemm fir-reġistru elettorali, ovvjament l-unika mezz issa li tagħmel rikors il-qorti. Id-dokumenti tal-vot qed jiġu stampati taħt is-sorveljanza ta' rappreżentanti miż-żewġ partiti politiċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.